Waqt l-attività tal-MZPM ftaqa li l-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg kompla jispjega l-importanza li jitwassal il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista, speċjalment f'dawn iż-żminijiet ta' kriżi politika li għaddej minnhom pajjiżna. Bil-kamp tal-Partit Nazzjonalista jgħid li se jibqa' jaħdem fuq il-kwistjonijiet li joqtu direttament liż-żgħażagħ u lill-familji in ġenerali. Diversi żgħażagħ li nġabru għal din l-attività il-ħadd fil-għaxija staqsew mistoqsijiet lill-kandidati preżenti. Li Buġeja Bartolo tkellem dwar l-ambjent u dwar is-sostenibilità fil-waqt li semma l-bżonn li ssir riċerka dwar alternattivi għall-użu tal-fuels mhux rinnovabbli. Mirjana Kalleja Testaferrat Denoto sostniet li l-integrazzjoni hi kruċjali sabiex l-Unjoni Ewropea tkompli tissaħħaħ iżda huwa importanti li l-identità tal-pajjiż ma tinbidilx. Louise Pulis fakret kif bħalissa għandna emerġenza klimatika globali u għalhekk irridu nħarsu aktar lejn enerġija rinnovabbli. Żagħżugħ ieħor staqsa lil Norma Kamilleri dwar id-drittijiet umani bil-kandidata nazzjonalista tgħid li se taħdem mad-dritt tal-edukazzjoni u s-saħħa li sfortunatament hemm ħafna li ma jistgħux jaċċessaw. Minħa tiegħu Peter Aġus wieġeb mistoqsija dwar il-fondi Ewropej fejn sostna li dawn il-fondi jiftħu diversi bibien ta' opportunitajiet għall poplu Malti u kollu. David Kanza semma kif u Roberta Mezzola qed jaħdmu flimkien fl-Ewropa fuq diversi sfidi li qed taffaċċja Malta minħabba l-inkompetenza tal-Gvern Laburista.